L-elezzjoni għal kap tal-Partit Nazzjonalista se tkun imqasma fuq 6 ijiem f'diversi postijiet madwar Malta u Għawdex. Bekk l-eluf ta' tesserati eliġibbli ikunu mifruxa u jkunu evitati rassess f'post wieħed. U l-proċess kollu se jsegwi l-istruzzjonijiet li qed joħorġu minn żmien għal ieħor mill-awtoritajiet tas-saħħa. Ħabbar dan iċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali Peter Fenech waqt intervent fil-programm Indept fuq Net FM. Il-votazzjoni grazzi Alla ħadd infirex naf li hemm il-kwistjoni tal-Covid u aħna qed naħdmu fuqha wkoll kollox sta jsir fil-qafas ta' dak permessibbli mis-suppretendenza tas-saħħa pubblika u se nkunu qegħdin imwessaw il-ġranet tal-votazzjoni. L-aħħar darba jekk jiftakru ħafna tesserati vvotaw, konna vvotajna fuq ġurnata waħda. Kena żewġ postijiet, din darba grazzi Alla ħajkollna mela numru ta' każin u ħanivvotaw fuq 6 ijiem. Peter Fenech spjega li d-data finali għadha ma ġiet stabbilita minħabba li għadu għaddej il-proċess ta' skrutinju. Fil-fatt u biss fit-tmiem dan il-proċess li jkun possibbli għall-Kummissjoni tħabbar id-data tal-votazzjoni. Madankollu spjega li l-Kummissjoni diġa qablet li l-votazzjoni bikrija issir l-4 u l-5 tal-ġimgħa ta' qabel, fil-waqt li l-votazzjoni propja tinqasam fuq 4 ijiem bejn l-4 u s-sibt. Sissa l-Kummissjoni diġa identifikat 12 il-każin f'Malta u l-sub headquarters f'Tasannat, iżda din il-lista taf tinbidel. Malta s'issa ngħidu 12 imma jistaħt il-każ meta nanalizzaw ftit aktar l-eluf li għandek fuq kull distrett ta' tesserati illi niftħu il-kunċett ta' każin għal kull distrett ftit iktar wiesa' u forsi ma jkunx eżattament distrett. Meta joqrob aktar iż-żmien dan kollu se jkun spjegat fitra li kull tesserat eliġibbli se jkun qed jirċievi mill-Partit Nazzjonalista. Fija se jkun indikat il-post fejn wieħed għandu jmur jivvota kif ukoll il-proċedura li se tkun qed tintuża. Peter Fenech qal li l-Kummissjoni għadha qed tiddiskuti il-possibilità li Maltin li jkunu Għawdex f'dawk il-jiem ikunu jistgħu jivvotaw f'Tasannat, fil-waqt li l-Awċil li jkunu Malta ikunu jistgħu jivvotaw fid-Dar Ċentrali. Madankollu d-deċiżjoni finali għadha ma teħdietx, iżda l-Kummissjoni mistennija taċċetta dawn it-talbiet la darba ssir talba bil-miktub minn dawk li jkollhom din il-ħtieġa. Kompla billi spjega li f'dawn il-jiem il-ħaddiema tal-partit qed jibatu SMS lil dawk li ġibdu l-attenzjoni li seta' kellhom problema bit-tessera u l-eliġibbiltà tagħhom. Barra minn hekk issa qed isir kuntatt ukoll ma' min m'għandux it-tessera tiegħu mġedda fosthom anke min għadu ma ħallax sħubija ta' din is-sena. Sa dan it-tant f'dawn il-jiem ukoll iż-żewġ persuni li esprimew interess fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, Adrian Delija u Bernard Grech, għaddejjin minn proċess biex ikunu assessjati dwar kemm huma idonei għal din il-kariga. Minn barra fl-aspett finanzjarju dan il-proċess qed isir ukoll forma ta' intervista blan li jkun ċar min huma verament iż-żewġ persuni.